Malta għandha wieħed mill-aħjar servizzi tal-internet fid-dinja, ibbażat fuq il-veloċità. Dan ħareġ minn riċerka annwali imsejħa Worldwide Broadband Speed League li tiġi ikkummissjonata mill-kumpanija Ingliża cable.co.uk. Pajjiżna ikklassifika fit-13 post fid-dinja u r-raba l-aħjar fost l-Istati membri fl-Unjoni Ewropea wara li saru 15,500 test f'Malta. L-internet f'pajjiżna għandu veloċità medja ta' 87.36 megabits kull sekonda li hija aħjar mill-medja Ewropea u 3 darbiet aħjar mill-medja globali. Malta tgawdi minn internet b'saħħtu aktar minn dak ta' pajjiżi avvanzati bħall-Ġermanja, l-Italja, Spanja, Franza, ir-Renju Unit u l-Istati Uniti. Din l-analiżi internazzjonali uriet li minn fost 221 pajjiż jew territorju l-Ewropa hi l-aktar reġjun b'internet veloċi b'riżultat ta' investiment f'konnessjonijiet ta' fiber optic. Ir-riċerkaturi ta' cable.co.uk analizzaw ukoll kemm idum nieżel film HD id-daqs ta' 5 GB f'kull pajjiż fil-lista u huwa stmat li f'Malta idum inqas minn 8 minuti. Il-klassifika għall-2020 minn cable.co.uk turi li Malta għamlet avvanz kbir imqabbel anke mas-sena li għaddiet. Għalkemm inna fil-lista mal-aqwa 50 internet veloċi fid-dinja sa mill-2017, din is-sena kien hemm qabża sinifikanti ta' 33 pożizzjoni mill-2019. Il-veloċità tal-internet din is-sena f'Malta hi kważi 9 darbiet iżjed b'saħħitha minn dik li konna nesperjenzaw 3 snin ilu. Pajjiżna ra u għadu qed jesperjenza investimenti qawwija f'dan ir-rigward minn operaturi ta' networks li joffru is-servizz grazzi għal qafas regolatorju b'saħħtu li jippromovi kompetizzjoni tajba fis-suq.